Waqt li kien qed jiltaqa' l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali, il-Prim Ministru indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn reġa' repeta li l-Gvern tiegħu kiseb riżultati eċċellenti. U llum jien nista' ngħid li għax fdajtu lil dal-pajjiż fidej il-Partit Nazzjonalista, intom tistgħu tkunu gburin b'dal-pajjiż. Lorenz Gonzi ftaħar li tnejn filgħaxija fil-Parlament irnexxielu jaqta' nifs dawk li kienu qegħdin isegwuh tant kemm semma taxxi li skont huwa l-Gvern tiegħu neħħa fl-aħħar 5 snin. Lista twila ta' taxxi li fid-diskors li għamilt fil-Parlament għata nifs in-nies li kienu qed isegwuni. Tat-taxxi li neħħejna mhux tat-taxxi li daħħalna. Il-Prim Ministru iżda fl-ebda ħin ma tkellem dwar kif pajjiżna llum għandu fost dola kontijiet tad-dawl fl-Unjoni Ewropea kollha. Lorenz Gonzi semma kif qala ħasla waqt telefonata li rċieva waqt li kien qiegħed fuq Radio 101 it-3 war nofsinhar u qal li minn ċempillu kellu raġun. Qiegħed fuq programm tar-radio u kien hemm wieħed li tani ħasla. Għax qalli dita ilna fil-gvern ta' 25 sena, għajdilhom li mhux vera. Ġurnalista The Times staqsa lill-Prim Ministru jekk jerġax jagħti żieda lilu nnifsu u lill-Ministri jekk jerġa' jkun Prim Ministru. Naħseb importanti għall-poplu biex jifhem x'ma terġax tagħmel, ġifieri terġa' tagħti żieda bil-Ministri terġa'. Lorenz Gonzi iżda ħarab għal kollox milli jwieġeb din il-mistoqsija. Għal darb'oħra il-Kap Nazzjonalista sejjaħ lil Franco De Bono bħala irrelevanti. Issa min issa quddiem li Franco De Bono huwa irrilevanti